B'investiment ta' 3 miljun u 500,000 euro, il-kumpanija tal-farmaceutika Pharmadox ser tespandi l-operat tagħha bini ta' impjant ġdid li ser ikun mifrux fuq medda ta' 1400 metru kwadru f'Kordin. Dan ħabbru d-direttur Peter Sejkel f'konferenza tal-aħbarijiet fejn semma li l-kumpanija tispeċjalizza fl-ittestjar ta' prodotti manufatturati f'pajjiżi terzi biex ikunu jistgħu jitlu fis-suq Ewropew. Is-Sur Sejkel fisser din l-espansjoni bħala waħda li ser tkompli tlaħħaq mad-domanda kbira ta' xogħol li hemm f'dan is-settur. Se nkunu qegħdin inkomplu nżidu mal-array ta' servizzi li nofru lill-klijenti tagħna, inkomplu nżidu fil-capacity tal-laboratorji tagħna, imma wkoll areas ġodda ta' servizzi li sal-lum għadna ma bdejniex noperaw fihom li qed naraw l-opportunitajiet li jeżistu. Din il-kumpanija li bdiet taħdem lura fl-2010 kienet topera fi klinika b'4 ħaddiema. Iżda llum għandha aktar minn 80 ħaddiem u sal-aħħar tas-sena ser tkompli żdied in-numru ta' impjegati. Waqt żjara fl-impjant, il-Ministru tal-Ekonomija Chris Cardona qal li l-progress li qed tagħmel din il-kumpanija hija riflessjoni tal-progress li qed jagħmel pajjiżna. Semma kif Pharmadox li fil-bidu kienet tagħmel 8 lottijiet ta' mediċini fis-sena, illum qed tagħmel mal 500 fix-xahar. Turija ċara li din il-kumpanija mhux biss qed ittejjeb ir-reputazzjoni tagħha, imma qed tagħmel isem għal Malta f'dan is-settur tant promettenti. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari Deo De Battista semma kif dan is-settur tant qiegħed jikber illi bħalissa hawn ħaġ kbira l-200 spiżjar sabiex jaħdmu f'dan il-qasam li kull ma jmur qiegħed jikkontribwixxi lejn l-ekonomija Maltija. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.